tkompli toħroġ fil-beraħ il-qasma li hemm fih dan il-Gvern Laburista. Din id-darba permezz ta' sqarrija ċara li jagħmel l-eks kap eżekuttiv ta' Transport Malta Jeffrey Kurmi. Dan meta fil-Parlament Kurmi stess qal li l-Ministru Aron Farrugia rridu jwarrab mill-pożizzjoni tiegħu wara biss 11 xahar jokkupa dan l-irwol fit-tmexxija ta' Transport Malta. Waqt mistoqsija li saret mill-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrijiet pubbliċi, Jeffrey Kurmi qal li l-Ministru tat Transport ma rridux iktar f'dik il-pożizzjoni li kellha terminu ta' 3 snin. U bekk Kurmi għażel li jirreżenja minnu fih. Wara r-riżenja tiegħu Kurmi ġie appuntat bħala ambaxxatur għal Malta fl-Olanda. Jeffrey Kurmi qal li l-Ministru Aron Farrugia offrilu li jagħtih l-irwol ta' kap eżekuttiv f'entità oħra tal-Gvern la darba jitlaq minn Transport Malta. U qal li rrifjuta dan u minflok irreżenja mill-pożizzjoni tiegħu. L-eks kap eżekuttiv ta' Transport Malta qal li fil-jiem ta' wara ġie kkuntattjat mill-Prim Ministru biex isir ambaxxatur li ma' pożizzjoni jaċċetta. Meta Jeffrey Kurmi ripetutament ġie mistoqsi jekk kienx hemm xi disgwid bejnu bejn il-Ministru Aron Farrugia u għażel li jżomm fommu siket. Mhix magħrufa raġuni għalfejn saret pressjoni biex Kurmi jwarrab mill-pożizzjoni tiegħu iżda sorsi li tkellmu Net News irreferew għal okkażjonijiet fejn il-kap eżekuttiv kien qiebes fl-infurzar u dan naffar mhux ftit lin-nies f'Kastilja.